E kif ninsabu biss ftit ġimgħat il-bogħod mill-ġimgħa mqazza, il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija ġie ppreżentat b'żewġ kotba dwar statwi u vari li juru l-passjoni ta' Sidna Ġesu Kristu. Il-ktieb bl-isem ta' Redentur kien ippreżentat lil Adrian Delija mill-editur Don Jonathan Farrugia u mill-awturi Sandro De Bono, Valentina Lupo u Maria Grazza Zenzani, kif ukoll mill-fotografu Joe P. Borg. Preżenti kien hemm ukoll il-koordinatur tal-Partit Nazzjonalista għall kunsilli Lokali Charles Bonello. Dan il-ktieb sejn lil qarrej biex jifhem ir-rikkezza fid-dettall tar-Redentur tal-Isla. Midea Books flimkien mal-kapitlu kolleġġjata tal-Isla ħarġu dan il-ktieb sabiex jagħtu l-istorja dettaljata ta' din l-ikona ta' Kristu Redentur. Il-ktieb jinkludi riċerka dettaljata u dokumentazzjoni kif ukoll ir-rapport tekniku tal-proġett tal-konservazzjoni ta' din il-vara. Fl-istess ktieb hemm informazzjoni dwar is-sinifikat ta' din il-vara mhux biss fil-Knisja iżda wkoll waqt il-purċissjoni tal-Ġimgħa l-Kbira. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista kiteb introduzzjoni għal dan il-ktieb fejn faħħar l-inizjattiva għal pubblikazzjoni tiegħu kif ukoll għax-xogħol li sar fuq din l-istatwa li titqis bħala waħda mirakoluża u devota minn ħafna Maltin. Fi żjara oħra, Mario Cocker ippreżenta l-ktieb tiegħu lill-kap tal-Partit Nazzjonalista. Passjoni, Merging Art and Faith huwa ktieb mimli ritratti ta' statwi tal-passjoni meħuda mill-fotografu Mario Cocker. Dan il-ktieb kitba kemm bil-Malti u bl-Ingliż ta' Mario Colero u pubblikazzjoni ta' Horizon jitratta fotografija tal-arti sagra li juru l-isbuħija ta' statwi tal-Ġimgħa l-Kbira li għandna f'pajjiżna. Mario Cocker ilu għal dawn l-aħħar 15-il sena jdur diversi knejjes sabiex jieħu ritratti ta' statwi tal-Ġimgħa l-Kbira li jsebħu l-knejjes Maltin f'dan iż-żmien sagru tas-sena.